Il-faċilità korrettiva ta' Kordin se jkollha l-fondi tagħha mnaqsa b'430,000 euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlien laburista l-intern Michael Falzon qal li l-ar li se jitlaqat se jkun l-overtime tal-ħaddiema bit-tnaqqis ta' 337,000 euro. Michael Falzon qal li dan it-tnaqqis se joħloq aktar problemi fil-ħabs għaliex fil-waqt li l-popolazzjoni tal-ħabsin komplet tiżdied, in-numru ta' gwardjani kien qed jonqos, bir-riżultat li ħafna mill-gwardjani spiċċaw kostretti jagħmlu l-overtime. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin se jkun hemm ukoll tnaqqis ta' 51,000 euro fis-salarji u pagi tal-ħaddiema. Michael Falzon qal li fi żmien meta kien hemm aktar minn konferma waħda mill-qorti dwar il-preżenza ta' droga fil-ħabs, il-Gvern naqqas il-programm għar-riabilitazzjoni mid-droga b'10,000 euro. Michael Falzon irrefera wkoll għat tnaqqis ta' 10% mill-fondi tal-edukazzjoni u taħriġ għall-priġunieri u dan wara li mis-sena l-oħra il-fondi f'dan is-settur naqsu bin-nofs. Il-kelliem ewlien laburista reġjun ta' Għawdex Anton Refalo qal li tnaqqis f'Għawdex se jaffettwa oqsma kruċjali f'din il-gżira, ix-xogħol, l-anzjani u t-turiżmu. Mill-pagi tal-ħaddiema fid-diversi oqsma se jkun hemm tnaqqis ta' 618,000 euro. Dan fi żmien meta l-problema ta' nuqqas ta' xogħol f'Għawdex qed tkompli tikber u saħansitra anke l-Gvern irrikonoxxa din il-problema fil-budget li għadda. Anton Refalo semma tnaqqis